Gideb, aggressività, ajjat u attakki kontra kull min ġie fil-sienu. F'diskors li għamel waqt protesta quddiem Kastilja, il-kap nazzjonalista Bernard Grech kompla jippersisti fil-gideb dwar azzjonijiet li l-gvern ħa diġà fejn fittex lil Stewart Healthcare quddiem arbitraġġ internazzjonali. Grech kompla wkoll bil-gidba tal-400 miljun euro. Il-kap nazzjonalista nfexx jattakka lil Prim Ministru filwaqt li ppunta b'subajh lejn l-uffiċċju tal-Prim Ministru. U minn dik il-Kamra min hemm fuq! Isteriku quddiem il-partitarji nazzjonalisti u esponenti tal-establishment li kienu preżenti, Grech żied fid-doża ta' ajjat. Lil Roberta Bela! Lil Chris Fern! Fid-diskors spikkat in-narrativa tal-establishment u ta' Simon Busuttil. Ħallelin! Korrotti u kriminali! Imbagħad ma qatx lura jattakka l-istituzzjonijiet li skontu ma jdoqqux id-diska tiegħu. X'kummissarju? L-Avukat Ġenerali. Ara li l-Kummissarju tal-Standard ieħor missing in action. Qabel Bernard Grech tkellem l-ex kap Adrian Delija li filgħodu kellu nistijaw iwaħlu l-banners forma ta' bott lejn Bernard Grech. Delija qal li bdiet il-gwerra. Imma l-gwerra għadha ħatibda! Fid-diskors ta' Grech spikkaw għal aktar minn darba dikjerazzjonijiet li jrid jgħid tiegħu biss. Ħanejdilkom jien, ħanejdilkom.